Il-Kamra tal-Kummerċ, Intrapriżi u Industrija laqgħet bi pjaċir l-iskema mnedija mill-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin. L-MDA il-ġimgħa nediet skema bit-titlu Safer Neighborhood Scheme, skema li permezz tagħha persuni li jkollhom żvilupp għaddej qrib il-binja tagħhom jitħallsulhom l-ispejjeż ta' perit biex isegwi dak li jkun qed jiġri fl-iżvilupp ta' biswithom u jagħtihom aktar serħan il-moħħ. Il-Kamra tal-Kummerċ iddeskriviet din l-inizjattiva bħala pass fid-direzzjoni tajba fi sforz biex pajjiżna itejjeb l-istandards f'dan il-qasam. L-istess Kamra kienet voċifera ħafna u kienet kritikat ferm lill-industrija tal-bini u l-kostruzzjoni fl-imoddi. Saħqet kemm il-darba li din l-industrija jeħtieġ ittejjeb il-livelli professjonali l-aktar fid-dawl ta' diversi inċidenti fil-qasam li ħallew ukoll il-vittmi. Il-Kamra tal-Kummerċ waqfet ukoll kumitat apposta dwar il-bini u l-kostruzzjoni u se tkompli tgħin fl-iżvilupp professjonali u etiku filwaqt li tkompli tixpruna proposti bilan li din l-industrija tkompli tavvanza.